Il-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra tliet irġiel li qed jiġu mixlija bil-qtil ta' Josef Rivas se tkomplu qudiem maġistrat ieħor wara li l-maġistrat Nadilija rkważat ruħha minħabba konflitt ta' interess ma' wieħed mill-avukat ta' diviża Arter Azzopardi. Rivas inqatel il-permess ta' diversi daqqiet ta' sikina f'Diċembru f'Paċe fil-fattak li maħsub li kien riżultat ta' rivalità bejn qdiet ta' kriminalità organizzata involuti f'ċirku ta' prostituzzjoni. Ille Konstantin innot il-Jon Tazane u dan Andrej Tanaze qed jiġu mixlija bil-qtil volontarju ta' Rivas possess tal-armi u li ġarru sikkina mingħajr liċenzja fil-pubbliku. Huma qed jaffaċċaw ukoll akkużi relatati ma' parteċipazzjoni f'organizzazzjoni kriminali li jgħixu mill-qlieq tal-prostituzzjoni li operaw burdell u li ħallew proprjetà tagħhom tintuża għal burdell. Intant l-avukat Arter Azzopardi huwa l-avukat tal-ex raġel tagħija li qed jaffaġġa l-ekozzjonijiet ta' vjolenza domestika. Azzopardi m'għamel ebda talba għal rikuża għax il-każ mhux se jiġi deċiż mill-maġistrat iżda permess ta' ġuri. L-akkużati qed jiġu rappreżentati mill-avukati Arter Azzopardi, Franco De Bono, Charmaine Sherritt u Jacob Magri. Il-qorti ta' Tel-Ħersin mill-arrest lil-Martin Farrugia ta' 45 sena mir-Rabat u Henriette Kassar ta' 49 sena li jinsabu akkużati li frodaw bi 62 miljon euro f'VAT. L-allegat frodi u ħasil ta' flus imorru lura għal bejn l-2012 u l-2019. L-akkużati it-tnejn wieġbu mhux ħatja għal dawn l-akkużi. Farrugia ngħata l-Ħersin mill-arrest b'depożitu ta' 30,000 euro u garanzija personali ta' 60,000 euro bil-kondizzjoni li jiffirma kuljum fassa fost l-oħrajn. L-akkużata l-oħra Kassar ingħatat il-Ħersin mill-arrest iġġimgħa ilu b'depożitu ta' 10,000 euro garanzija personali ta' 50,000 euro. F'seduti preċedenti l-qorti semet kif il-pulizija sabet diskrepanza bejn il-VAT iddikjarat. Mill-investigazzjoni rriżulta li kien hemm 27 miljun euro f'bih mhux iddikjarat minn kumpanija u 2,800,000 euro minn kumpanija oħra. Dan fil-waqt li nstema li Farrugia kellu numru ta' annimali eżotiċi fir-rabotu fis-siġġiewi fil-waqt li l-pulizija konfiskat numru ta' karozzi lussużi fosthom Ferrari u 2 Lamborghini. Il-każ ikompli flulju.